L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sanedrin. U l-Qasis il-Kbir qalilhom: Aħna għednielkom fuq li għednielkom biex ma tgħallmux fuq dan l-isem. U araw, issa mlejtu lil Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna il-ħtija ta' demm dan il-bniedem. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: Jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla mill-bnedmin. Alla ta' missirietna qajjem lil Ġesu li intom tiltuh billi dendiltuh ma' għoda. Alla qollih bil-lemnija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispiritu Santu li Alla ta' il-dawk li jobduh. Lill-Apostli wara li tawhom miswat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu. Imbagħad telquhom. Iżduma ħarġu minn quddiem is-Sanedrin ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni u ma ferraħx l-edawwa tiegħi bija. Mulej, tellajt li mill-mewt il-ruħi. Ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għax erfajtni. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu. Faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda omor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax erfajtni. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni ħarist u minn madwar it-tron u l-ħlejja ħajjin u x-xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġli li l-għat tagħhom kien 10 ta' eluf u eluf u eluf. Jgħidu b'leħen qawwi: jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul li jirċievi il-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. U fis-sema fuq l-art, taħt l-art u fil-baħar u l-ħlejjaq kollha li fihom smajthom jgħidu: lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-erba' ħlejjaq ħajjin bdew iwieġbu Amen filwaqt li x-xjuħ inxteħtu jagħtu qima. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk: Ċmun Pietru, Tumas li jgħidulu it-Tewmi, Natanael minn Kana tal-Galilija u li Zebedew u 2 oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. Xmun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu: ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt.
Imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom: għandkom x'tieklu ħbieb? Le, weġbuh. Qalilhom: wadbu x-xibka in-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawk wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien ħobb Ġesu qal lil Pietru: il-mulej dan. Għalhekk xmum Pietru kif sema li kien il-mulej xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kien għoddu eri u ntafa l-baħar. Id-dixxipli l-oħra, billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss, resqu bid-dajsa ikaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu: newlu l-hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmum Pietru tela' fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut, ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu: ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih: int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom. U hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġat-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru: xmum bin Ġwanni, tħobbni inti aktar minn dawn? Wieġbu: iva mulej, intaf li nħobbok. Qallu: ira l-ħrif tiegħi. Staqsi ħattini darba: x'mun bin Ġwanni, tħobbni inti? Wieġbu: iva mulej, intaf li nħobbok. Qallu: ira n-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: x'mun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassa f'sa ta' qalb għax staqsi għat-tielet darba: tħobbni? U qallu: mulej, intaf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu: ira n-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid, imma meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu: ejja warajja. Il-kelma tal-mulej.